Nilqakom. Fl-episodju li għadda tkellimna fuq il-prompt engineering, fejn hawnhekk nagħtu lill-AI il-kuntest tajjeb b'eżempji ċari u struttura tajba biex mill-ewwel nieħdu risposta li konna qed infittxu. Jekk tlift l-aħħar jew għalhekk ma rajtx l-aħħar episodju, nistiednek tafas fil-link li provdejt fil-kumment biex taraħ. Ejmuru lura għal prompt engineering. Mela, iddeċidejna li u rajna li dan huwa metodu eleganti, prattiku u kważi jagħtik sens ta' kontroll. Imma hawnhekk tidħol il-mistoqsija vera. X'jiġri meta l-ħila li tkellem lill-AI tibda tbiddel il-mod kif nitkellmu aħna, kif naħsbu, kif niktbu u anke forsi kif insolvu il-problemi. Għax minn barra prompt engineering jidher bħala shortcut għal produttività. Imma hemm mistoqsija ħafna kbar. Meta l-bniedem jibda jaddatta għal dak li jridu l-magni, minnu tassew qed jiġi engineered. U dak huwa id-dibattitu tal-lum. Ejja ma nużawx kliem tqil. Fil-verità, prompt engineering hu sempliċement ħsieb iktar preċiż. Minflok tikteb prompt ġenerali, titgħallem tispeċifika. Għal min hija ntiża risposta, x'ton għandu jkollha, kemm għandha tkun twila, x'riżultati trid u wkoll x'kuntest għandu jieħu l-AI. U f'daqqa waħda, kif rajna wkoll, ir-riżultat ma jibqax iktar ġeneriku, iżda iżir xi ħaġa li tista' tużata sew, xi ħaġa li hija utli. Imma issa hija naraw perspettiva oħra. L-iskejjel qed jgħallmu lit-tfal kif jistrutturaw il-prompts. L-uffiċini qed iħarġu lit-timijiet tagħhom biex jiktbu istruzzjonijiet AI ready. Anke t-timijiet tal-marketing qed jibnu templates sħaħ fuq dan. U hekk tidħol forsi ftit tensjoni. Qed intejbu l-komunikazzjoni ta' bejnietna bħala bnejn jew qed nitħarġu biex nitkellmu b'mod li jifhmu ħajjar il-magni. Forsi tinstema' differenza żgħira, imma mhijiex. Għax mill-mument li l-mod kif tikkomunika jibda jkun iffurmat minn dak il-mudell biex jirrispondi aħjar għalih. Allura isna tkun ħan nitilfu il-kultura tal-lingwa nnifisha. Issa, ejja naraw il-lat pożittiv. Il-każ favur il-prompt engineering huwa pjuttost b'saħħtu. Issa fil-fatt jagħmlilna kif rajna wkoll ħassieba aħjar. Jagħtina spjegazzjonijiet aħjar. Għaliex? Għaliex il-prompt tajjeb jisfurzak tkun iktar ċar. Allura tkun tiddefinixxi il-mira tiegħek, l-udjenza, il-limiti u restrizzjonijiet, il-format, kemm taċċetta inċertezzi. U dan mhux sempliċement tuża l-AI, dan huwa pjuttost raġunar strutturat. U b'mod stramp jista' jgħallimna xi ħaġa li xi drabi l-iskejjel ma jgħallmux biżżejjed kif tistaqsi mistoqsijiet aħjar. U kif nafu mistoqsija oħt il-erf u mistoqsijiet aħjar iwasslu għal ħsieb aħjar. Issa fil-prattika fil-fatt dan jista' jagħmel ħafna differenza. Avukat jista' jagħmel sommarju ta' każ aħjar. Għalliem jista' jipprepara lezzjoni għal livelli differenti. Negozju turistiku Malti jista' joħloq messaġġi għal klijenti barranin b'ton lokali. U min jieħu deċiżjonijiet jista' jesplora xenarji differenti qabel wieħed jaġixxi. Ġibek li AI qed issir mera li tippremja ħsieb dixxiplinat. Aktar ma moħħok ikun strutturat, aktar tkun qawwija l-magna. Issa f'dik il-verżjoni tal-futur, prompt engineering ma jibqax dwar il-kontroll ta' AI, isir dwar it-titjib tal-intenzjoni umana. U dik hija l-ħolma.
Imissa jirna għaddu għal lat b'mod xettiku. Imma għawek mux kuħat jaqbel, għaw min jgħid li l-prompt engineering jista bil-mod innaqqas il-kreattività tal-bniedem. Għax iktar ma n-nies jitalmu x'jaħdem mal-AI, aktar jibdew jitkellmu u jaħsbu bl-istess formula. Utli? Żgur. Imma jekk nirrepetuh biżżejjed, il-komunikazzjoni issa se ssir template. U il-templates jiffurmaw l-ħsieb. Studju li sar fil-2024 minn Michael Gerlish wera li fost 666 parteċipant kien hemm fil-fatt relazzjoni bil-maqlub bejn l-użu tal-AI u daw it-tools u l-ħsieb kritiku. Għalhekk il-periklu mhux li l-prompts isiru strutturati, il-periklu hu li bdew nagħtu valur żejjed biss lil dak li jista' jiġi strutturat. Ideat imħawdin, intuizzjoni nofsa ffurmata, emozzjonijiet li jistgħu jkunu kontradittorji. L-AI tista' tmexxina li dak li hu ċar u faċli biex jinqara mis-sistema. Effiċjenti iva. Imma ħafna breakthroughs umani saru meta l-bniedem ma kienx qed jifformula xi pjan strutturat. Jekk nagħtu eżempju l-peniċillina ġiet misjuba minn Alexander Fleming meta dan kien qed jessorfa moffa f'wieħed mill-esperimenti tiegħu fuq il-bakterja. Mela x'inhu l-akbar riskju? Ġenerazzjoni li ssir brillanti biex tifforma soluzzjonijiet imma inqas kapaċi biex timxi fl-ambigwità. U propru hemm jitwildu il-filosofija, l-arti u l-invenzjonijiet importanti. Hawnhekk id-dibattitu jsir daqsxejn personali. Issa immaġina f'żagħżugħ qed jagħmel il-homework tiegħu jew tagħha. Minflok jitħabat ma' idea diffiċli, jitgħallem il-formula perfetta tal-prompt biex joħroġ risposta illustrata u sabiħa u spjegata. Ix-xogħol jidher eċċellenti, imma l-ħsieb li jsawwar f'talim ikun seħħ u kif ħan iċċekkjawh dak. Issa jemmorru lura fuq il-post tax-xogħol. Sidien dan negozji jista' jibdew jiġġudikaw mhux biss l-esperjenza, imma kemm inti taf tkellem l-AI. Mela f'daqqa waħda il-prompt literacy sar jew ssir soft skill ġdida. Ir-riskju? Persuni li jkunu brillanti fix-xogħol tagħhom, imma inqas profiċjenti fl-istruttura ta' prompting, jafu jiġu marba jew inqas valutati. U hemmhekk tinħoloq inugwaljanza ġdida. Mhux min għandu aċċess għall-AI, imma min jaf jikmandaħħa aħjar. U dak jibdel l-identità tal-bniedem għax il-mod kif tfassal problema ibiddel il-mod kif tifhimha. Imma stenna ftit. Forsi kull għodda importanti fl-istorja għamlitilna hekk. Is-search engines u l-internet biddu il-mod kif niftakru jew kif infittxu. Il-GPS biddel kif insibu it-triq tagħna. L-spreadsheets bidlu kif nirraġunaw fuq il-flus. Allura forsi prompt engineering hija sempliċiment għodda ġdida ta' ħsieb. Mhux inqas uman, sempliċiment uman imma b'mod differenti. Allura l-mistoqsija mhix jekk tbiddilniex, ovvjament li ħadd biddilna kif qed ibiddilna wkoll l-AI in ġenerali. Il-mistoqsija hi ħadd tagħmilna aktar deliberanti jew aktar dipendenti. Hemmhekk tinsab il-qasma vera. U nixtieq inħalli lill-udjenza b'dan il-messaġġ. Jekk il-futur hu ta' min jaf jagħti l-aħjar istruzzjonijiet lil dawn is-sistemi, is-soċjetà se tibda tippremja iċ-ċarezza aktar mill-erf? L-istruttura aktar mill-oriġinalità?
l-output aktar mill-ftehim jew mill-fejim. Għax jekk jiġri hekk, prompt engineering jieqaf ikun sempliċiment skill teknika, isir fil-fatt filtru kulturali ta' kif niġġudikaw l-intelligenza nifisha. U forsi dak huwa l-akbar prompt minnhom kollha. Grazzi tal-li segwejtuni għal dan l-episodju. Nistidinkom issegwu il-paġna u s-sit tiegħi għal iktar informazzjoni utli u prattika dwar l-AI. Narakom fl-episodju li jmiss.